Ħsiebitna ndawru lejn l-artal u naraw is-sagrifiċċju tas-salib. F'dal mument offrut għalina l-koll biex fuqek tieħu tol ta' kuljum. Mulej fidejk jinnati ħajti lilek, mulej fidejk ma dal-ħobsu l-imbit, mulej fidejk hawn ir-rida tiegħi fuq dal-artal, hawn jien mulej, hawn jien. Jekk Ġesu jkellmek waqt li qed tisma' dan il-ktejjeb jinqara, jekk jogħġbok wassal dan il-kliem ma' nies li jridu jiftħu qalbhom għas-sejħa ta' rivelazzjoni ġdida. Sejjaħ lill-Ispiritu Santu sabiex jigwidak u jagħtik bħala għotja li għandek bżonn għal konverżjoni personali u tikkonċedi l-istess ma' dawk li inti se taqsam magħhom dan il-messaġġ. F'kattekeżi tal-Aġeb, il-Mulej u l-Verġni Mqazza jalmuna qabel xejn kif għandna nitolbu ir-Rużarju Mqaddes biex nitolbu b'qalbna, nimmeditaw u nitaxqu fil-ħin tal-laqgħa tagħna ma' Alla u Mommu Marija. Għalmuna u werewna triq biex nagħmlu qrara tajba. U f'din it-testimonjanza huma wrewna x'jiġri matul iċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa Mqazza u kif ngħixuha b'qalbna. Din it-testimonjanza jiena rrid nagħti lid-dinja kollha għall-akbar glorja tal-Mulej u għas-salvazzjoni ta' dawk kollha li jixtiequ jiftħu qalbhom għalih. Jiena qed nagħmel hekk sabiex tant erwieħ li huma konsagrati lil Alla jistgħu jikkebsu n-nar ta' mħabbithom għal Alla. Dawk li f'idejhom għandhom il-poter li jġibu lil Kristu fid-dinja biex ikun l-ikel tagħna. U hekk ikunu jistgħu jinħallu mid-drawwa li jirċevuh bħala mixja ta' rutina u jerġgħu jgħixu ħajja ta' meravilja b'imħabba fil-laqgħa ta' kuljum. Dan hu mod il-ħuti lajċi tad-dinja li jgħixu l-akbar miraklu, iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija Mqazza f'qalbhom. Kien fil-Viġili tal-Nunzjata, meta jien u l-membri tal-grupp tagħna morna għall-qrar. Xi nisa tal-grupp ta' talb ma setgħux jagħmlu dak il-ħin u ħallew il-qrara tagħhom għall-għada qabel il-quddiesa. L-għada wasalt il-Knisja ftit tard. L-eċċellenza tiegħu l-isqof u l-qassisin kienu ġabdew ħirġin mis-sagristija. B'dak il-leħen ġentili u femminili li jenni l-ruħ, il-Verġni Marija qaltli: Illum il-ġurnata ta' tagħlim għalik u jiena rridek biex toqgħod ferm attenta għax dak kollu li sa tixret illum, dak kollu li sa tesperjenza llum trid taqsmu mal-poplu kollu. Jien staġibt u ma fimx it-tifsira ta' kliema, iżda provajt li nkun attenta ħafna. L-ewwel ħaġa li nnotajt kienet il-kor tal-ilħna sbieħ ħafna li kienu qishom qed ikantaw mill-bogħod. Xi kultant il-mużika tkun fil-qrib u wara timxi l-bogħod bħal ħoss tar-riħ. L-eċċellenza tiegħu beda jqaddes u meta wasal fir-rit penitenzjali, il-Verġni Mbierka qalet: Min qalbek itlob maħfra lil Mulej għal ħtijietek kollha għax offendejtu. B'dan il-mod tkun tista' tipparteċipa kif mistħoq f'dan il-privileġġ, jiġifieri li tattendi għal Quddiesa Mqazza. Jien stajt naħseb f'mument qasir, imma jien qiegħda fi stat ta' grazzja. Għadni kemm qerrejt il-bieraħ u hi weġbitni. Inti taħseb li ma offendejtx lil Mulej mill-bieraħ l-hawn? Ħalli nfakrek f'xi ftit affarijiet. Meta ħallejt darek biex tiġi hawn, it-tifla li tgħinek resqet lejk biex titolbok xi ħaġa. U kif kont sa tkun tard,
int weġibta blerra u mhux bl-aħjar mod. Dan kien nuqqas ta' karità min-naħa tiegħek u tgħid li ma offendejtx lil mulej. Fi triqtek l-hawn karozza qasmet lejn naħatek u kważi laqtitek. Inti rritaljajt b'mod inaċċettabbli lejn dak il-povru raġel. Minflok bdejt tgħid it-talb tiegħek u tipprepara l-quddiesa, inti urejt nuqqas ta' karità u tlift il-paċi u l-paċenzja tiegħek u tgħid li ma weġġajtx lil mulej. Inti tasal fl-aħħar minuta meta l-purċissjoni ta' ċelebranti lejn l-artal diġà bdiet u sa tieħu sehem fil-quddiesa mingħajr preparazzjoni qabel. Kollu sew ma tgħidlix aktar, wieġibt jien. M'għandekx għalfejn tfakkarni f'aktar affarijiet għas-sammut bin-niket u d-dispjaċir. Għaliex intom tridu taslu fl-aħħar minuta? Imiskom taslu qabel biex tilħu tgħidu xi talba u titolbu lil mulej biex jibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħu, biex l-Ispirtu Qaddis tiegħu jagħtikom spirtu ta' paċi u jnadafkom mill-ispirtu tad-dinja, mill-inkwiet, mill-problemi u mill-aljenazzjonijiet tagħkom biex tistgħu tgħixu dan il-mument tant qaddis. Madankollu, intom taslu kważi meta se tibda ċelebrazzjoni u tieħdu sehem fil-quddiesa bħalli kieku kienet xi ġrajja ordinarja mingħajr ebda preparazzjoni spiritwali. Għalfejn? Dan hu l-akbar miraklu fost il-mirakli kollha. Intom se tgħixu l-mument meta il-Kbir Alla jagħti l-akbar rigal tiegħu. Dan intom ma tapprezzawx. Dak kien biżżejjed. Ħassejtni tant ħażin li kelli aktar minn biżżejjed nuqqasijiet biex nitlob maħfra lil Alla. Mhux biss għall-offiżi ta' dik il-ġurnata, imma wkoll għal drabi oħra li bħal b'ħafna persuni oħrajn jinstennejt il-qassis jispiċċa l-omelija tiegħu qabel tħalt fil-Knisja. Tlabt maħfra għal ħafna drabi meta ma kontx naf jew irrifjutajt li nifhem xi tfisser li tkun hemm fil-Knisja. U għal drabi oħrajn, forsi meta kelli dnubiet aktar serji, issograjt li nieħu sehem fil-quddiesa mqazza. Kienet ġurnata ta' festa u l-glorja kienet se titkanta. Is-Sinjura tagħna qalet: Igglorifika u birek it-Trinità Qaddisa b'imħabbtek kollha waqt li taraf li inti kreatura ta' Trinità Qaddisa. Kemm kienet differenti dik il-glorja. F'daqqa waħda sibt ruħi f'post imbiet mimlidija quddiem il-preżenza majestuża tat-tron ta' Alla. B'imħabba hekk kbira komplejt nirringrazzjah waqt li repetejt għal glorja kbira tiegħek. Aħna nadurawk, aħna nberkuk, aħna natuk qima, aħna nigglorifikawk, aħna nirringrazzjawk, mulej, Alla, Re ta' smewwiet. Alla l-Missier li tista' kollox. U jien ġibt quddiem għajnejja il-paternità glorjuża tal-Missier mimli ħniena. Mulej Ġesu Kristu, uniku iben tal-Missier. Mulej Alla ħaruf talla, inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja. U Ġesu kien qudiemi b'dak il-wiċċ mimli ħlewwa u ħniena. Int biss il-Qaddis, int biss il-Mulej, int biss l-Oli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu. Alla ta' mħabba safja. U li f'dak il-moment kien qed jimla lil qalbi fer kbir. U jien staqsejt: Mulej, eħlisni mill-ispirti ħżiena kollha. Qalbi hija tiegħek. Mulej tiegħi, ibgħat li l-paċi tiegħek biex inkun nista' nieħu l-akbar ġid possibbli minn din l-Ewkaristija u li ħajti tagħti l-aktar frott bnin. Spirtu Qaddis talla, ibdilni, aħdem fija, igwidani. U Alla, għatini r-rigal li għandi bżonn
biex inservik aħjar. Il-ħin tal-liturġija tal-kelma wasal u l-Verġni Marija ġelitni nirrepeti. Mulej, illum irid nisma' kelmtek u nagħmel ħafna ġid. Ħalli l-Ispirtu Qaddis tiegħek inadda fid-dnubiet minn qalbi sabiex kelmtek tista' tikber ġo fija. Mulej, saffi qalbi sabiex tkun aktar disponibbli. U l-Verġni Marija qalet: Irridek toqgħod attenta għall-qari u għall-omelija kollha tal-qassis. Ftakar li l-Bibja tgħid li l-kelma t'Alla ma tmurx lura jekk ma tkunx għamlet frott. Jekk tkun attenta, xi ħaġa minn dak li tkun smajt tibqa' fik. Għandek tipprova tiftakar il-jum kollu dak il-kliem li ħalla impressjoni fuqek. Kultant xi żewġ versi, drabi oħra il-qari tal-Vanġelu kollu, jew inkella xi kelma waħda. Żommhom għall-bqija tal-ġurnata u din imbagħad issir parti minnek, għax diki it-triq biex wieħed jibdel ħajtu billi tħalli il-kelma ta' Alla titrasformak. U issa għid lil mulej li inti qiegħda hawn biex tisma' dak kollu li jrid jgħidlek f'qalbek illum. Erġajt irringrazzjajt lil mulej li tani l-opportunità li nisma' l-kelma tiegħu. U jien tlabtu biex jaħfirli għax kelli qalbi tant ibsa għal tant snin u għax għallimt lill-uliedi li għandhom imorru l-quddies il-ħadd biss. Għax hekk kien l-obbligu mill-Knisja, mhux għall-imħabba għall-bżonn li nimtlew balla. Għax jien li attendejt għal ħafna ċelebrazzjonijiet ewkaristiċi, l-aktar biex inwettaq l-obbligazzjoni u hekk kemmint li kont salva. Il-ħsieb li ngħix iċ-ċelebrazzjoni qatt ma daħlet f'moħħi. Mhux anqas dak li noqgħod attenta għall-qari jew għall-omelija tas-saċerdot. X'dolur kbir ħassejt għal ħafna snin ta' telf bla bżonn minħabba l-injoranza tiegħi. Kemm hi superfiċjali l-attendenza tagħna fil-quddiesa meta mmorru biss għax xi quddiesa ta' tieġ jew quddiesa tal-funeral jew biex jarawna n-nies. X'injoranza kbira dwar il-Knisja tagħna u s-sagramenti. Kemm naħlu ħin biex nippruvaw nedukaw lilna nfusna u nsiru nafu b'dak kollu li hemm fid-dinja. Affarijiet li jisparixxu f'temp ta' minuta u jħalluna b'xejn. Affarijiet li fl-aħħar ta' ħajjitna lanqas iservuna biex jitawluna b'minuta żejda. U hekk ma nafu xejn li f'nistgħu niksbu għalina mqar ftit mill-ferħ tal-ġenna fuq l-art u eventwalment ħajja eterna. U aħna nsejħu lil nfusna irġiel u nisa kolti. Ftit minuti wara wasal l-offertorju u l-Verġni Marija qalet: Itlob hekk. U jien segwejt. Mulej, nofri li l-nifsi kif jien, b'dak li għandi, b'dak li nista' inpoġġi kollox fidejk. Kattar, mulej, dak il-ftit li jien. Biddirni, mulej li tista' kollox, permezz tal-merti ta' ibnek. Nitlob għal-familja tiegħi, għal-benefatturi tiegħi, għal kull membru tal-apostolat tagħna, għal kull min jippersegwitana, għal dawk li ħallew lilhom infushom fit-talb povru tiegħi. Allimni biex inkun umli qudiemhom, biex mixjietom lejk tkun anqas ħarxa. Dan hu kif il-qaddisin kienu jitolbu. Dan hu l-mod kif jien irrid lilkom
kollha li titolbu. U hekk kif Ġesu jitlobna biex nitolbu, li nkunu umli biex huma għal min aħna ninterċedu ma jħossux it-toqol imma nagħtuhom serħan mill-uġigħ kaġun tal-intħin tagħhom fina. Snin wara jien qrajt ktejjeb ta' talb ta' qaddis li nħobb ħafna, José María Escrivá. U f'dan il-ktejjeb sibt talba tixbaħ lil dik li l-Verġni Marija għalmitni. Forsi dan il-qaddis li jiena nafda fih oġob lill-Verġni Marija b'dak it-talb. F'daqqa waħda xi karattri li ma rajtx qabel bdew iqumu. Issu bħalli kieku mill-ġenb ta' kull persuna fil-katedral persuna oħra bdiet ħirġa minnha u l-katedral mara imtela bi bnedmin żgħar u sbieħ. Kienu mlibsin bi ħwejjeġ bojot ħafna u bdew jimxu lejn in-naħa ċentrali fit-triqthom lejn l-artal. Omna Marija qalet: Osserva, dawn huma l-anġli kustodji ta' kull persuna li tinsab hawn. Dan hu l-mument fejn l-anġlu kustodju tiegħek iġor l-offerti u l-petizzjonijiet tiegħek quddiem l-artal tal-mulej. F'dak il-ħin kont kompletament mistaġba għax dawn il-ħlejjaq tant kellhom uċuħ sbieħ, tant jiddu li ma tistax timmaġinhom. Id-dera tagħhom kienet wisq sabiħa, kważi kellhom uċuħ femminili. Madankollu l-istatura ta' ġisimhom, idejhom u l-għoli tagħhom kienet maskili. Is-saqajn ħafja tagħhom ma messewx mal-art, iżda kienu qishom qed itiru ħelu ħelu. Dik il-proċessjoni kienet ferm sabiħa. Xi wħud minnhom kienu qed iġorru xi ħaġa bħal skutella tad-deheb b'xi ħaġa ġewwa tiddi ħafna b'daw l-abjad debini. Il-Verġni Marija qalet: Osserva, huma l-anġli kustodji tan-nies li qed joffru din il-qudiesa mqazza għal ħafna intenzjonijiet, dawk li huma konxji tat-tifsira ta' din iċ-ċelebrazzjoni, dawk li għandhom xi ħaġa x'joffru lill-mulej. Għamel l-offerta tiegħek f'dan il-mument. Offri n-niket tiegħek, l-uġigħ tiegħek, il-ħolm tiegħek, in-niket tiegħek, il-ferħ tiegħek. Offri petizzjonijiet tiegħek. Ftakar li l-qudiesa għandha merti bla tarf. Għalhekk kun ġeneruża fl-offerti tiegħek u t-talbiet tiegħek. Wara l-ewwel grupp ta' anġli ġew oħrajn li ma kellhom xejn f'idejhom. Kienu sejrin b'idejhom vojta. Il-Verġni Marija qalet: Dawk huma l-anġli kustodji tan-nies li għalkemm qegħdin hawn qatt ma joffru xejn, m'għandhomx l-interess li jgħixu l-mument liturġiku tal-qudiesa u l-anġli tagħhom m'għandhomx offerti xi jġorru quddiem l-artal tal-mulej. Fl-aħħar tal-proċessjoni ġew anġli oħra li deru xi ftit imnikta. Bidejhom flimkien jitolbu, imma bajnejhom iħarsu l-isfel. Dawn huma l-anġli kustodji tan-nies li qegħdin hawn, iżda moħħhom mhux hawn. Jiġifieri, dawk li ħassewhom sfurzati li jiġu hawnhekk, li ġew minħabba l-obbligazzjoni imma mingħajr xewqa li jieħdu sehem fil-qudiesa mqazza. L-anġli tagħhom jimxu imdejqa għax m'għandhom xejn xi jġorru għal quddiem l-artal, ħlief it-talbiet tagħhom stess. Issewwiċ qalb l-anġlu kustodju tiegħek. Staqsi għal aktar. Staqsi għal konverżjoni tal-midinbin, għal paċi fid-dinja, għal qrabatek, għal ġirien, għal dawk li jafdaw fik biex titlob għalihom. Staqsi għal aktar, mhux għalikom infuskom biss,
iżda għall-oħrajn ukoll. Ftakar li l-iżjed offerta li toġob lil mulej hi meta toffru lilkom infuskom bħala sagrifiċċju biex Ġesu waqt il-preżenza tiegħu ikun jista' jbiddilkom permezz tal-merti tiegħu. X'għandkom x'toffru bil-ħila tagħkom biss lill-Missier? Xejn u d-dnub. Imma l-offerta tagħkom infuskom flimkien mal-merti ta' Ġesu dawn jogħġbu ħafna lill-Missier. Dik ix-xena tal-proċessjoni kienet tant sabiħa li jkun diffiċli biex tqabbilha ma' oħra. Dawk il-kreaturi divini kollha kienu qed jadoraw lill-Alla. Xi wħud iħallu l-offerta tagħhom fl-art. Oħrajn mindudin biċċhom fl-art, kważi jmissu mal-art. U meta joqorbu ħdejn l-artal huma jisparixxu minn qudiemi. L-aħħar mument tal-prefazzju wasal. U f'daqqa waħda, meta l-assembleja kienet qed tgħid Qaddis, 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 kull ħaġa li kienet wara ċelebranti sparixxiet. Ma ġenb in-naħa tax-xellug tal-Arċisqof deru eluf ta' anġli f'linja diagonali. Anġli kbar, anġli żgħar, anġli bil-ġwienaħ enormi. Bħall-anġli ta' l-ewwel kollha kienu libsin tunika bħall-alba tal-qassisin u tal-abbatini. Kulħadd niżel għall-kubteħ bildejn flimkien fit-talb u rashom baxxuta bħala qima. Stajt tisma' mużika l-aktar sabiħa, isu kien hemm ħafna korjiet ikantaw, vuċijiet differenti, kollha kemm huma fil-qbil mal-poplu. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Wasal il-ħin tal-konsagrazzjoni. Il-mument tal-għaġeb tal-aqwa miraklu. Wara n-naħħa l-eminija tal-Arċisqof, der numru kbir ta' popli f'linja diagonali wkoll. Kunu lubsin ċertu tuniki bħal tal-ewwel anġli kustodji, imma b'kuluri delikati. Roża, aħdar, blu ċar, vjola fir-roża, isfar, jiġifieri f'kuluri differenti u delikati. Wiċċhom kienu kol jiddi, mimlijena. Kollha deru li għandhom l-istess età. Tista' tgħid u ma nistax ngħid għaliex li kien hemm nies ta' etajiet differenti, iżda wiċċhom der l-istess. Mingħajr tikmix, kuntenti kollha niżlu għall-kubtejhom waqt il-kant tal-Qaddis, Qaddis mulej. Il-Verġin Birka qalet: Dawn huma kollha l-qaddisin u l-imbirka fil-ġenna u fosthom hemm l-irwieħ ta' qrabatek u membri tal-familja li diġà qed igawdu l-preżenza ta' Alla. Imbagħad rajta kienet hemm eżatt fuq il-lemin tal-eċċellenza tiegħu l-Arċisqof. Tarġa l-bot miċ-ċelebrant. Hija kienet hemm kemm il-fuq mill-art. Arkubteja fuq speċi ta' drab fin, trasparenti, imma jdawwal fl-istess ħin. Bħall-ilma qisu kristall. Il-Verġni mqazza idejha flimkien kienet attenta tħares b'rispett lejn iċ-ċelebrant. U kienet qed tkellimni minn hemm, imma bla ħoss, dirett f'qalbi mingħajr ma tħares lejja. Jidher stramp għalik tarani xi ftit wara l-Monsinjur u x'hekk. Hekk għandu jkun. Għalkemm ibni ħobni ħafna u ma tanix id-dinjità li jagħti lis-saċerdot li nkun nista' inġib lill-ibni f'idejja kuljum bħalma jagħmel is-saċerdot fl-Ewkaristija. Għalhekk inħoss rispett profond għas-saċerdot u għall-miraklu sħiħ li Alla jippermetti permezz tas-saċerdot li jiena obbligata li ninżel għall-kubtejja f'dan il-mument. Alla tiegħi kemm dinjità, kemm grazzja jxerret il-mulej
fuq l-erwieħ tas-saċerdoti. U lanqas aħna jew forsi ftit minnhom ma nintebħu biha. Quddiem l-artal bdew jidhru xi dellijiet f'forma ta' bnedmin f'kulur gris u kienu qed jollu jdejhom il fuq. U l-Verġni Mqazza qalet: Dawn huma l-erwieħ imbierka tal-purgatorju li qed jistennew it-talb tiegħek biex ikunu jistgħu jerġgħu jieħdu r-ruħ. Tiqafx titlob għalihom. Huma jitolbu għalik iżda inti trid titlob għalihom biex tgħinhom jitilqu mill-purgatorju biex bekk ikunu jistgħu jiltaqgħu mal-mulej u jgawduh għall-eternità. Kif qed tara, jiena hawn il-ħin kollu. In-nies tmur pellegrinaġġi u tfittex il-postijiet tad-deriet tiegħi li ħaġa tajba għax hemm jirċievu l-grazzi. Imma fl-ebda dera jew f'xi post ieħor m'għandhom preżenti f'ħin aktar milli waqt il-Qudiesa Mqazza. Inti issibni dejjem ħdejn l-artal fejn ikun hemm iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Jien nibqa' ħdejn it-tabernaklu mal-anġli għax jien dejjem miegħu. Biex tara dik id-dera solenni Tomna Marija f'dak il-mument tas-Santus, flimkien mal-oħrajn kollha b'wiċċhom jiddi, idejhom flimkien jistennew dak il-miraklu li jirrepeti ruħu bla waqfien, tkun qisek fil-ġenna stess. U biex taħseb li hemm nies fosthom uħud minna li huma aljenati jitkellmu f'dak il-waqt. Ngħid b'niket li ħafna rġiel aktar minn nisa joqogħdu bil-wieqfa bidejhom marbutin bħalli kieku qed jagħtu qima lil mulej bħala xi persuna bħalhom. Il-Verġni Marija qalet: Ejt lil kulħadd li raġel qatt mu raġel daqskemm meta jinżel għall-kubtejh quddiem Alla. Iċ-ċelebrant għal il-kliem tal-konsagrazzjoni. Kien persuna ta' tul normali. Iżda f'daqqa waħda beda jikber u mtela bid-dawl sopranaturali. F'kulur debi u bajdani li tgeżwer miegħu u nfetaħ ħafna madwar wiċċu b'tali mod li jien ma stajtx nara l-fattizzi tiegħu. Meta olla xbija tal-ħobs, rajt idejh. Kien hemm xi marki fuq in-naħa ta' wara tal-idejn minn fejn kien ħireġ ħafna dawl. Kien Ġesu. Kienu li qisu qed jitgweżwer madwar iċ-ċelebrant, kif ukoll qisu qed idawwar b'imħabba kbira l-idejn tal-eċċellenza tiegħu. F'dak il-mument l-ostja bdiet tikber u saret enormi. U fuqha kien hemm il-maraviljuż wiċċ ta' Ġesu iħares lejn il-poplu tiegħu. Bistint kont se mbaxxi rasi u l-Verġni Marija qalet: Tħaresx l-isfel, ħares il-fuq biex taraħ u timmeditaħ. Qaqqad ħarstek ma' tiegħu u rrepeti t-talba ta' Fatima. Mulej, jiena nemmen fik, jiena nadurak, jiena nafda fik u jiena nħobbok. Nitolbok maħfra għal dawk li ma jemnux fik, għal dawk li ma jadurawkx, li ma jafdawx fik u li ma jħobbukx. Maħfra u ħnina mulej. Issa ejdlu kemm tħobbu u għati qima lir-Re tar-Rejiet. Jien qedtilu. Kien jidher li jien kont l-unika waħda lejn min beda jħares mill-ostja kbira. Imma tallimt li dan kien kif iħares fis lejn kull persuna b'imħabba sħiħa. Imbagħad baxxejt rasi sakemm kważi kelli moħħi mal-art kif għamlu l-anġli kollha u l-imbierka mill-ġenna. Jien bqajt mistaġba għal frazzjoni ta' sekonda x'kien ifisser dak kollu fuq Ġesu meta ħassura ta' ċelebrant u fl-istess ħin qiegħed fl-ostja li waqt li nieżla l-isfel miċ-ċelebrant reġgħet bdiet tiċkien. Id-dmugħ beda jċarċar ma' ħaddejja
ma stajtx ma niskantax. Immedjatament wara, il-Monsinjur qal il-kliem tal-konsagrazzjoni għall-inbit. U waqt dan il-kliem kien hemm leħħa ta' berqa fis-sema u fin-naħa ta' wara. Ma kienx hemm saqaf fil-Knisja u lanqas ħitan. Kien kollox dlam li f'dak id-dawl brillanti fuq l-artal. F'daqqa waħda rajt lil Ġesu msallab fl-arja. Jien rajtu minn rasu sa qaddu. L-injam tas-salib jidher miżmum minn idejn kbar u b'saħħithom. Min ġo d-dawl qawwi, iżda raġġ iżgħar ta' dawl jiddi, bdiet tierġa' bħal ħamiema żgħira, tiddi ħafna. Malajr taret darba madwar il-Knisja kollha u marret tistrieħ fuq l-ispalla x-xellugija tal-eċċellenza tiegħu li kien qisu Ġesu. Qastajt nara xahru twil mill-feriti tiegħu ħireġ dawl qawwi u ġismu kbir. Iżda ma stajtx nara wiċċu. Fuq kien hemm Ġesu imsallab, rasu mitluqa fuq spaltu l-leminija. Stajt inħares b'attenzjoni lejn wiċċu. Idejh imbenġla u laħmu mċarrat. Kellu ferita fuq in-naħa tal-lemin ta' sidru u demm ħireġ gelgul lejn ix-xellug. U dak li kien qisu ilma imma jleq ħafna ħireġ lejn il-lemin kien aktar bħal ħruġ ta' dawl qawwi sejjer lejn il-fidili u jmur lejn il-lemin u lejn ix-xellug. Għajt skantata b'dak l-ammont ta' demm li kien qed iċarċar fil-kalċi. Ħsibt li se jfur u jtabba l-artal kollu. Iżda l-ebda qatra ma nxterdet minnu. F'dak il-mument il-Verġni Mqazza qalet: Danu il-miraklu tal-mirakli. Irrepetejtlek diġà. Żmien u spazju ma jeżistux għall-mulej u fil-ħin tal-konsagrazzjoni l-assembleja kollha tittieħed lejn il-Kalvarju waqt it-tislib ta' Ġesu. Jista' xi ħadd jimmaġinadi? Għajnejja ma jarawiex. Iżda aħna l-kol qegħdin hemm f'dak il-mument meta Ġesu jiġi msallab u hu qed jitlob il-maħfra lill-Missier. Mhux biss għal dawk li qed joqtluh, imma anki għal kull dnub li nagħmlu. Missier, aħfrilhom għax ma jafux x'inhuma jagħmlu. Min dik il-ġurnata l-qudiem ma nagħtix każ jekk jaħsbuni miġnuna. Iżda nitlob lil kulħadd biex jinżel arkubtejh u jipprova jgħix dan il-privileġġ li l-mulej jippermettilna f'qalbna u bis-sensittività kollha li kulħadd kapaċi jħoss. Meta konna sa nibdew nitolbu l-missierna, il-mulej tkellem għall-ewwel darba waqt iċ-ċelebrazzjoni u qal: Stennew, irridkom titolbu bl-aktar ġabra profonda u bħeġġa li ma bħala. F'dan il-moment irridkom tiftakru f'dik il-persuna jew dawk il-persuni li l-aktar għamlulkom ħsara f'ħajjitkom biex bekk tkunu tistgħu tanquhom magħkom u tgħidulhom minn qalbkom: F'isem Ġesu, naħfrilkom u nagħtikom il-paċi. Jekk dik il-persuna jimmerita il-paċi u jew hija tirċevija u tibbenefika minnha bil-kbir. Jekk dik il-persuna mhux kapaċi tiftaħ qalba għal paċi, imbagħad dik il-paċi terġa' lura għandkom. Imma ma rridkomx tirċievu jew toffru il-paċi lill-oħrajn meta m'intomx kapaċi li taħfru u tħossu dik il-vera paċi f'qalbkom. Attenti għal dak li tagħmlu. Kompla il-mulej. Intom tirrepetu fil-missierna: aħfrinna dnubitna bħalma aħna naħfru lil min ħati għalina. Jekk intom kapaċi li taħfru u ma tinsewx bħalma jgħidu xi wħud, intom qed tikkondizzjonaw il-maħfra t'Alla. Tajdu aħfir li biss għax jiena kapaċi li naħfer,
imma mhux iżjed. Ma nafx kif għandi nispjega l-uġieħ tiegħi meta naħseb kif aħna nistgħu nweġġaw lil Alla. Kemm ukoll nistgħu nweġġaw lil nfusna meta nżommu tant mibeda, sentimenti ħżiena, kif ukoll affarijiet mhux sinċira li jispuntaw minn sentimenti inkonxji tagħna u b'mod aktar sensibbli. Jien ħfirt minn qalbi u tlab maħfra lin-nies kollha li xi darba weġġajt biex inkun nista' nħoss il-paċi tal-mulej. Iċ-ċelebrant qal: Atina l-paċi u l-għaqda, u mbagħad il-paċi tal-mulej tkun magħkom ilkoll. F'daqqa waħda rajt fost xi wħud, mhux f'kulħadd, li kienu qed janqu lil xulxin, dawl qawwi ħafna bejniethom. Kont naf li kien Ġesu u kważi tfajt li l-nifsi biex nannaq lil persuna taħdejja. Veru ħassejt it-tannieqa tal-mulej f'dak id-dawl. U kien li qed jannaqni biex jagħtini l-paċi tiegħu, għax f'dan il-mument sajt naħfer u nneħħi minn qalbi id-dwejjaq kollha li l-oħrajn għamluli. Dak li jrid Ġesu, li naqsmu dak il-mument ta' ferħ idaħħalna miegħu u jawguralna il-paċi tiegħu. Il-mument ta' tqarbin taċ-ċelebrant wasal. Hawnhekk innotajt għal darb'oħra il-preżenza tas-saċerdot kollha ma' ġenb il-Monsinjur. Meta ċ-ċelebrant tqarben, il-Verġni Marija qalet: Dan hu l-ħin biex titlob għal saċerdoti u l-qassisin li qed jakkumpanjawh. Irrepeti miegħi: Mulej, berikom, qaddishom, għejnhom, saffihom, ħobbhom, ħu ħsiebhom u saħħaħhom bl-imħabba tiegħek. Ftakar fis-saċerdoti tad-dinja kollha. Itlob għall-erbieħ kollha ikkonsagrati. Eżis ħuti, dan hu l-mument fejn għandna nitolbu għalihom, għax huma l-Knisja kif aħna l-lajċi. Ħafna drabi aħna l-lajċi nistennew ħafna mill-saċerdoti, iżda maħniex kapaċi li ntolbu għalihom, li nifhmu li huma bnedmin u li nifhmu napprezzaw is-solitudni li ħafna drabi tkun madwar is-saċerdot. Għandna nifhmu li s-saċerdot huwa bniedem bħalna u li għandu bżonn l-imħabba u l-modrija tagħna. Għandu bżonn l-imħabba u l-affezzjoni minna għax ikkonsagrat lil Ġesu. U qed jagħti ħajtu għal kull wieħed waħda minna kif għamelu. Il-mulej jrid li l-poplu fil-merħla li fdalu fideh minn Alla jitlob u jgħin fil-qdusija tas-saċerdoti. Xi drabi meta nkunu fuq in-naħa l-oħra nifhmu l-mod tal-għaġeb maħluq mill-mulej li tagħna s-saċerdoti biex jgħinuna nsalvaw ruħna. In-nies btitħalli posta biex tmur titqarben. Il-laqgħa kbira ma' tqarbin qaddis waslet. Il-mulej qalli: Stenna ftit, nixtieq li tosserva xi ħaġa. L-istent ġenni nolli għajnejja l-fuq lejn il-persuna li kienet se titqarben minn idejn is-saċerdot. Irrid nispjega li din il-persuna kienet waħda min-nisa mill-grupp tagħna li ma setax tmur tqer il-lejl ta' qabel u għamlet hekk filgħodu eżatt qabel il-qudiesa. Meta s-saċerdot poġġa l-ostja mqazza fuq il-siena, xi ħaġa bħal berqa ta' dawl, dak id-dawl tant abjad u debini li kont rajt qabel, mar dritt fuq dar dik il-persuna l-ewwel. Imbagħad kompla jattila spallejha u rasa. Il-mulej qal: Dan hu l-mod biex nuri kemm jiena kuntent li nannaq ruħ li tiġi b'qalb nadifa biex tirċevini.
It-ton tal-vuċi ta' Ġesu kien dak ta' persuna ferħana. Bqajt skantata inħares lejn ħabibti sejra lura f'posta. Imdawra b'dak id-dawl manqa mal-mulej. Ħsiebt fuq il-meravilja li ħafna drabi aħna nonqsu nirċievu lil Ġesu minħabba l-offiżi żgħar jew kbar tagħna, meta bil-banda l-oħra għandha tkun ċelebrazzjoni. Ħafna drabi ngħidu li mhux dejjem ikun hemm saċerdoti biex inqerru għandhom. Iżda l-problema hi li mhux dejjem immorru għal qrar. Il-problema hi li nerġgħu naqgħu fid-dnub. Mill-banda l-oħra, bl-istess mod li n-nisa jagħmlu sforz biex ifittxu xi ħanut ta' żbuħija jew li l-irġiel għand il-barbier meta għandhom xi festin, daqshekk ieħor għandna nagħmlu minn kollox biex infittxu saċerdot biex inneħħu dawk il-ħwejjeġ żiena kollha minna. M'għandniex inkunu tosti li nirċievu lil Ġesu f'xi ħin b'qalbna mimlija b'ħafna affarijiet koroħ. Waqt li kont sejra biex nitqarben, Ġesu qal: L-aħħar ċena kien il-moment tal-akbar intimità miegħi nnifsi. Waqt dak il-moment ta' mħabba jien waqqaft li f'għajnejn il-bniedem der l-akbar ġenn li nagħmel lili nnifsi priġunier tal-imħabba. Jiena waqqaft l-Ewkaristija. Jien rrid nibqa' magħkom sal-aħħar ta' żminijiet għax imħabbti ma tiflaħx tara lilkom li ħabbejt aktar minn ħajti stess tibqgħu orfni. Irċevejt dik l-ostja li kellha toma differenti. Kienet taħlita ta' demm u nċens li tilifni kompletament. Ħassejt tant imħabba li d-dmugħ niżel ma' ħaddejja b'mod li jeleb l-isforzi li ma nikbix. Meta mort lura lejn posti u kont arkubtejja, il-mulej qal: Isma'. U mument wara bdejt nisma' t-talb ta' mara li kienet qudiemi u li kienet għadha kif tqarbnet. Dak li kienet qed tgħid mingħajr ma tiftaħ ħalqa kien xi ħaġa hekk. Mulej, ftakar li aħna qegħdin fl-aħħar tax-xahar u m'għandix flus biex inħallas il-kera, il-karozza u l-iskola tat tfal. Trid tagħmel xi ħaġa biex tgħinni jekk jogħġbok. Għamel li żewġi jieqaf milli jixrob ħafna. Ma nistax niflaħ aktar id-drawwa xurbana tiegħu. U ibni żgħir se jerġa' jeħel mill-eżamijiet dis-sena jekk inti ma tgħinux. Għandu l-eżamijiet din il-ġimgħa u tinsiex li l-ġara tiegħi sa tmur f'post ieħor. Ġela tagħmilha malajr għax ma nistax nissopportiha aktar. Imbagħad l-eċċellenza tiegħu qal: nitolbu. U naturalment l-assembleja kollha qamet bil-wieqfa għall-aħħar talba. B'ton ta' swit il-qalb, Ġesu qal: Innotajt lanqas darba ma qalt li tħobbni. Qatt ma qalet grazzi għar-rigal tiegħi tal-li ġibtilha id-divinità tiegħi għall-povra umanità tagħha biex niġbidha lejha. Fl-ebda ħin ma qalet grazzi mulej. Kienet lista ta' talbiet u kważi daw kollha li jiġu biex jirċevuni huma bħala. Jiena għamilt tal-imħabba urxu xtajt. Għall-imħabba nistenna li kull wieħed u waħda minnkom u għall-imħabba se nibqa' magħkom. Iżda intom ma tindunawx li jien għandi bżonn imħabbitkom. Ftakru li jiena u t-tallab tal-imħabba f'dan il-ħin sublimi tar-ruħ. Tifhmu li huwa l-imħabba nnifisha qed jitlob għall-imħabbitna u aħna ma natawilux? Barra minn hekk, aħna nevitaw li mmorru għal dik il-laqgħa tal-imħabba tal-imħabbiet, ma dik l-imħabba biss li jagħti lilu nnifsu bħala vittma ta' sagrifiċċju għal dejjem.
Kif iċ-ċelebrant kien se jagħti l-barka, il-Verġin Mqazza qalet: Oqogħdu attenti, ħudu ħsieb. Ħafna minnkom jagħmlu sinjal ħażin minflok is-sinjal tas-salib. Ftakru li dan id-berik jista' jkun l-aħħar wieħed li tirċievu minn idejn is-saċerdot. Intom ma tafux jekk wara li toħorġu minn hawn tmutux jew le? Ma tafux jekk ikolkomx l-opportunità li tirċievu id-berik minn idejn xi saċerdot ieħor? Dawk l-idejn konsagrati qed jagħtukom barka fis-sem it-Trinità Mqazza. Għalhekk roddu s-sinjal tas-salib b'rispett, qisu l-aħħar wieħed ta' ħajjitkom. Kemm ma nifhmux f'affarijiet li jiġu qabel u ma nieħdux sehem kuljum fis-sagrafiċċju tal-Quddiesa Mqazza. Għaliex ma nagħmlux sforz biex nibdew il-ġurnata nofsija qabel u nirsistu biex nisimgħu il-Quddiesa u nirċievu l-barkit kollha li l-mulej irid ixerred fuqna. Jiena konxja li mhux kulħadd jista' jmur kuljum għall-Quddiesa minħabba l-obbligazzjonijiet tagħhom. Imma almenu darbtejn jew 3 darbiet fil-ġimgħa. U wkoll ħafna jevitaw li jmorru l-quddies il-ħadd u jużaw l-inqas skuża li għandhom it-tarbija jew 2 jew 10. B'hekk ma jkunux jistgħu jmorru l-quddies. Kif ilaħqu n-nies meta għandhom tip oħra ta' impenji differenti? U ma jieħdu tfal kollha tagħhom magħhom jew ibidlu ma' żwieġhom biex imorru f'xi ħin u l-mara f'ħin ieħor. Iżda jwettqu d-dover tagħhom lejn Alla. Aħna għandna l-ħin biex nistudjaw, biex naħdmu, biex niddevertu, biex nistrieħu, imma m'għandniex ħin biex immorru l-quddies almenu fil-ħdud. Ġesu talabni biex nibqa' miegħu għal xi minuti aktar wara li spiċċat il-quddiesa u qalli: Toħroġ taġġel meta tispiċċa l-quddiesa, ibqa' ftit fil-kumpanija tiegħi, gawdiha u ħallini ngawdi l-kumpanija tiegħek jien. Meta kont għadni żgħira, smajt lil xi ħadd jgħid li l-mulej jibqa' magħna xi 5 jew 10 minuti wara tqarbin. Staqsejtu f'dan il-ħin: Mulej, għalkemm żmien tibqa' magħna verament wara tqarbin? Nissoponi li mulej tbissem għal kliemi għax huwa wieġeb: Nibqa' miegħek kemm tridni int. Jekk toqgħod tkellimni l-ġurnata kollha, toffrili li tkellimni waqt li tkun għaddejja bil-faċendi tiegħek, jien nisimgħek. Jien dejjem magħkom ilkoll, intom li titilquni. Toħorġu mill-quddiesa u dmir tal-ġurnata għamiltuh. Żammejtu l-jum ta' Alla u dak kollox. Intom ma taħsbux li jiena nixtieq naqsam magħkom il-ħajja familjari, almenu f'dik il-ġurnata. F'darkom għandkom post għal kollox u kamra għal kull attività. Kamra biex torqdu, oħra biex issajru, oħra biex tieklu. Liema hu l-post li lestejtu għalija? Mhux sempliċement post fejn għandkom xi xbija li qibbi trab il-ħin kollu, imma post fejn almenu 5 minuti kuljum il-familja tiltaqa' biex tirringrazzjani għal dik il-ġurnata partikolari u għar-rigal tal-ħajja, biex jitolbu għal bżonnijiet tal-ġurnata, biex jitolbu għal barkiet, għal protezzjoni u għas-saħħa. Kull ħaġa għandha posta f'darkom barra jien. Il-bnedmin jippjanaw il-ġurnata tagħhom, kull 6 xhur il-vaganzi tagħhom. Jafu f'liema ġurnata se jistrieħu, sa jmorru jaraw xi film jew sejrin għal xi festin, jew iżuru l-nanniet jew nepotijiet, ħabiebhom, uliedhom jew passatempi oħra. Kemm hemm familji li jgħidu almenu darba fix-xahar, din il-ġurnata fejn għandna immorru ninvistaw lil Ġesu quddiem it-tabernaklu u l-familja kollha tiġi titkellem miegħi.
kemm minnhom joqogħdu bil-qiegħda qudiemi jitkellmu miegħi. Jgħiduli liema l-aħħar darba li ġew. Jgħiduli l-problemi tagħhom u d-diffikultajiet tagħhom. Jitolbuni x'għandhom bżonn. Ħalluni naqsam magħhom l-affarijiet tagħhom kemm il-darba. Jiena naf kollox. Naqra s-sigriti profondi li hemm f'qalbkom u f'moħħkom. Iżda nieħu gost li tgħiduli intom l-affarijiet tagħkom. Tħalluni naqsam magħkom bħala membru tal-familja tagħkom. Bħala ħabib l-iktar intimu tagħkom. Kemm grazzi jitlef il-bniedem għax ma jtinix post f'ħajtu. Meta jien qatt miegħu dak il-jum u fil-ġranet l-oħra u kompla jallimni u llum rrid naqsam magħkom f'din il-missjoni li ġiet mogħtija lili. Ġesu qal: Jiena rrid insalva l-poplu tiegħi għax il-mument tal-ftuħ tal-bib tal-ġenna tabba b'tant u tant weġat. Ftakru li ebda qatt ma temat lill-ulieda b'ġisimha stess. Jien mort f'dak l-estrem ta' mħabba biex inwassal il-merti tiegħi lilkom ilkoll. Il-qudiesa mqazza hija jien innifsi bħajti imtawla u s-sagrifiċċju tiegħi fuq is-salib f'nofskom. Mingħajr il-merti ta' ħajti u ta' demmi, x'għandkom x'tippreżentaw lilkom infuskom quddiem il-missier? Xejn, miżerja u dnubiet. Għandkom is-seb u l-anġli u l-arkanġli fil-virtu, għax huma m'għandhomx il-ferħ li jirċevuni bħala ikel bħalma tagħmlu intom. Huma jixorbu qatra minn ejjun, iżda intom li għandkom il-grazzja li tirċivuni, għandkom l-oċean kollu biex tixorbu. L-ħaġa l-oħra li l-mulej tkellem fuqha biswit il-qalb kienet fuq dawk li jmorru jiltaqgħu miegħu bħala drawwa. Dawk l-erwieħ li tilfu l-biża' ta' kull laqgħa miegħu. U qal li rutina tagħmel lil xi wħud tant birda li m'għandhom xejn ġdid xi jgħidu lil Ġesu meta huma jirċevuh. U tkellem fuq numru kbir ta' erwieħ konsagrati li jitilfu l-entużjażmu tagħhom fl-imħabba mal-mulej u jdawru l-vokazzjoni tagħhom f'negozju, fi professjoni, li jagħtu biss dak li jiġu mitluba imma mingħajr sentimenti. Wara l-mulej kellimni fuq il-frott li kull tqarbina tħalli fina. Jiġri li hemm nies li jitqarbnu kuljum imma ma jitbidlux. Jgħaddu ħafna ħin fit-talb u jagħmlu ħafna xogħol, iżda l-ħajja tagħhom ma tinbidilx. U ħajja li ma tkomplix tinbidel ma tistax tagħti il-frott lill-mulej. Il-merti li nieħdu mill-Ewkaristija għandhom iħallu l-frott tal-konverżjoni fina u l-frott tal-karità lejn ħutna l-bnedmin. Aħna l-lajċi għandna rwol tassew importanti fil-Knisja. M'għandniex dritt li nibqgħu sikta fil-preżenza ta' kmant lil mulej jagħtina bħala rġiel u nisa mamdin biex nimxu l-qudiem u nħabbru l-aħbar it-tajba. M'għandniex dritt li nieħdu dan l-erf kollu u ma naqsmuhx mal-oħrajn u nippermettu li nħallu lil ħutna ignoranti waqt li aħna għandna tant tagħlim f'idejna. Ma nistgħux nibqgħu nħarsu lejn il-Knisja u narawha tiġġarraf meta aħna qed noqogħdu komdi fid-djarna u fil-parroċċi tagħna. Nirċievu tant u tant mingħand il-mulej, il-kelma tiegħu, l-omeliji tas-saċerdot, il-pellegrinaġġi, il-ħniena ta' Alla fis-sagrament tal-qrar, laqda sabiħa u l-ikel ta' tqarbin imqaddes u l-pritki mogħtija minn tant u tant predikaturi. Fi kliem ieħor, aħna qed nirċievu ħafna u m'għandniex il-kuraġġ li nħallu l-ħajja paxxuta tagħna u mmorru f'ħabs, f'istituzzjoni korrettiva u nitkellmu ma' dawk li għandhom tant bżonn.
biex ngħidulhom li ma jaqtawx qalbhom li huma twildu Kattoliċi u li l-Knisja tagħhom għad għandha bżonnhom. Hemm isofru għax dik it-tbatija isservi biex teħles lil ħaddieħor għax dak is-sakrifiċċju jiksbilhom il-ħajja ta' dejjem. Aħna mhux kapaċi li mmorru fl-isptarijiet, nżuru li dawk li waslu fl-aħħar u nitolbu bil-kuruna tal-ħniena divina biex ngħinuhom bit-talb tagħna waqt dak il-ħin tat-taqbid bejn it-tajjeb u l-ħażin u biex neħilsuhom mis-snanar tat-tentazzjoni tax-xitan. Kull persuna moribonda tibża u ma jħossuhom infarġin li f'meta noħdulhom bidejhom u nkellmuhom. Nitkellmu fuq l-imħabba t'Alla u l-ħlas li jaġġeb li stennihom fil-ġenna, viċin Ġesu u Marija u viċin dawk il-persuni li telqu qabilhom. Il-ħin li aħna ngħixu ma jħallinix li nżommu ma dawk l-indifferenti. Irridu nkunu b'mod estensiv ta' għajnuna ma' saċerdoti u mmorru naħdmu fejn huma ma jistgħux jilħqu. Imma biex ikollna l-kuraġġ li nagħmluha għandna nirċievu lil Ġesu, ngħixu ma' Ġesu u nsostnu lil nfusna b'Ġesu. Aħna nibżgħu nikkommetti ruħna l-qudiem u madankollu meta l-mulej jgħidilna Fittxu l-ewwel is-saltna ta' Alla u l-kumplament ikun miżjud lilkom. Dan jinvolvi kollox ħuti. Dan ifisser biex infittxu s-saltna ta' f'kull ħaġa possibbli u b'kull mezz li nistgħu ninqdew bih u li niftħu jdejna beraħ biex nirċievu kollox miżjud. Huwa l-kap li jagħti l-aħjar, l-uniku wieħed li huwa attent għall-inqas bżonn li aħna neħtieġu. Id-darba li jmiss li tmur għall-Qudiesa Mqazza, għejxa. Jien naf li l-mulej ikompli l-weda tiegħu li l-Qudiesa tiegħek qatt ma tkun aktar l-istess bħal qabel. U meta inti tirċevih, ħobbu. Esperjenza l-ħlewwa li tħoss lilek innifsek fuq ġenbu u fidejh, imtaqbin għalik biex iħallilek l-Knisja tiegħu u l-ommu, biex jiftħulek il-bibien tad-dar ta' missieru, biex inti tkun tista' tħoss għalik l-imħabba ħanina tiegħu minn din it-testimonjanza u prova patti lura b'imħabtek hekk żgħira. Nelle tue mani consegno la mia vita insieme con il pane e questo vino, Signor, ti do tutto ciò che sono. Eccomi qui davanti a te, Signore.